Iltqajna llum rġajna biex nagħmlu lecture fuq iż-Zoom. Nirringrazzja mill-ġdid lil Mark Vella tal-Powerhouse tal-li joffrina dan il-platform li nkunu nistgħu nagħmlu dawn il-laqgħat fiż-Zoom f'dan iż-żmien ta' COVID u x'hekk. Illum ħanitkellmu fuq l-steel raft illi bil-Malti nistgħu ngħidulu ċatra u bil-Ġappuniż jgħidulu ikadabuki. Ħanaraw karrellata ta' ftit ritratti ta' bonsai f'dan l-istil u ammiraw iż-sbuħija tagħhom l-istil tas-siġar u anke ħudu meta naraw siġar bħal daw u kullinkwa siġra tal-bonsai nippruvaw nitgħallmu nżommu ġew aħna x'pot se jużaw kif qed jabbinawhom mal-istil. Ġifieri importanti li nitgħallmu dawn l-affarijiet. Issa daw ritratti no comments, ġifieri mhux se noqgħod nispjega fuqhom. Għaw kull tip ta' speċi, dak il-kaġwarina, il-ficus salicaria, dak il-ficus retusa, il-maple, il-snowber, u mbagħad għandek ħafna wkoll rafts artistiċi. Ma jonqos li ndaħħal il-hawthorn, hija speċi l-aktar favorita għal-qalbi. Hawnhekk qed narawha bil-fjuri, hawthorn oħrajn tar-raft in-naħa tar-Irlanda u Wales isibuhom litteralment fil-kampanja jiġru l-ewwel hemm jiġifieri tal-ġen. Dan għandu ħafna tipi ta' hawthorns raft ukoll sbieħ ħafna. Hawnhekk ħanibdew xi rafts minn tal-membri tagħna, din hija s-siġra tiegħi li hija Chinese elm. Għandna lil Perit bil-juniper tiegħu. Għandna lil Veronika bit-tamarisk. Mbagħad għandna dil-juniper li naħseb hija l-aktar siġra li hija ikona tal-bonsai Malti li top, li qatt kellna top. U din hija ta' seħebna Tony Attard. U kont sib din ukoll mill-ritratti antiki Pistaccia lentiscus naħseb l-ewwel raft li kont rajt jiena meta dħalt fil-klabb ta' Carmelo Busuttil. Issa fin-natura kullinkwa stil kważi, kullinkwa stil tal-bonsai inħoloq biex jixxiebaħ ma' xi ħaġa li tista' tara fis-selvaġġ. U ma jonqos li dan l-istil ukoll. Fin-natura siġra tista' tiġi imwaqqa u mħabbta mal-art permezz ta' xirjaħat, arar, avalangi jew terremoti. U għalhekk is-siġra tispiċċa bit-sokk tagħha mgħaffeġ mal-art u nieżel għax tkun kbira s-siġra it-skup ta' taħt ħafna drabi il-frijaj ta' taħt jinkisru u tingħafas mal-art. U wkoll jagħti il-każ illi titgħatta bil-ħamrija. It-sokk ma jinkisirx u laqqas l-eruq. Ġifieri il-kontinwità bejn it-sokk u l-eruq xi ftit jew wisq jibqa'. Allura s-siġra tibqa' ħajja u anke l-frijaj dawk li ma nkisrux li jkunu din iħarsu n-nagħta fuq jibqgħu ħajjin. U b'hekk bil-mod il-mod is-siġra terġa' tistejqer u dawk il-frijaj jiffurmaw qishom siġar. U aħna rridu nimitaw dawn l-affarijiet meta aħna nagħmlu l-bonsai biex inkabruha f'dan l-istil ta' ċatra. Biż-żmien ukoll fin-natura tista' tara li dawn it-skok li jkunu nqalbu tajjeb mal-art
is-sistema ta' eruq ġieli titmermer u tispiċċa. Imma jkun hemm oħrajn illi iżommu ftit mill-eruq tagħhom ukoll. Hawnhekk qed naraw xi ftit siġar eżempji, din kienet siġra waħda illi nqasmet minn nofs u nofs biss waqgħet. Ngħidha li din toġobni għax meta naraw raft, ma tantx naraw raft isa dan it-tip, tkun siġra waħda normalment. Din hija vera sabiħa, jekk aħna nistgħu nimitawha, ġifieri jkollna siġra naqsmuha minn nofs, biċċa inħalluha li għadha ħajja u l-oħra inkabruha forma ta' raft. Mbagħad issa x'tgħidilha jekk ix raft jew forma upright, ma nistax niddeċiedi, ġifieri probabbli xi ħaġa mit-tnejn. Eżempji oħra ta' raft fin-natura. Hawnhekk għandna close-up u qed naraw it-sok li waqa' u li beda jifforma l-eruq. Għax il-biċċa xogħol li meta mbagħad it-sok li jaqa' mal-art u l-eruq li jkun qed isostnuha imutu tkun ġa fformat eruq tagħha min-naħa t'isfel. Alla tkun tista' ssostni lilha nfisha permezz ta' dawk l-eruq u mhux l-eruq antiki. Għalkemm ħanaraw fejn ċertu rafts fin-natura iżommu ftit mill-eruq. Hawnhekk qed naraw siġra tal-injam aħmar ir-redwood tree fil-Kalifornja u waraw ġifieri x'sok dak dritt u mbagħad għandek siġar li kienu friaj illi jiffurmaw siġar litteralment. Hawnhekk qed naraw siġra oħra li waqgħet, għandek il-massa ta' eruq għadha tidher hemmhekk l-oriġinali u mbagħad il-friaj iffurmaw tajjeb siġar minnhom infushom ukoll. Issa fil-waqt li hemmhekk fir-ritratt it-sok hija timis mal-art, allura hawnhekk iffurmaw l-eruq, ara anke hawnhekk qed naraw iffurmaw l-eruq. F'din tajjeb it-sok baqa' imqandel minn mal-art. Ġifieri probabilità illi għadha tiġi sostenuta mill-eruq li kellha s-siġra. Jista' jagħti il-każ illi jkun hemm speċi illi fejn daw it-skuk, dawn il-friaj, jagħmlu wkoll eruq. Ġifieri mhux ħaġa li ma tistax tiġri, anzi ġieli rajtek. Jagħmlu dak li ngħidulhom jisu bħal meta nagħmlu ground layering. Malta wkoll iltqajt ma' waħda sabiħa ħafna in-naħa tal-picnic area naqra aktar il-ġewwa fil-Buskett u hija s-siġra tal-Aleppo, ġifieri din siġra li waqgħet bir-rieħ il-massa ta' eruq għadhom hemm imma il-branches li qegħdin iħarsu l fuq għadhom ħajjin u s-siġra għadha b'saħħitha u għadha tikber. Mela, il-kelma raft bil-Ġappuniż għandek diversi ismijiet, imma l-aktar li jsibuha hija il-ikadabuki. Il-kelma ikada tfisser raft, ċatra. Huwa stil ftit mhux tas-soltu dan l-istil. Irridu niddistingwu dan l-istil minn każ ieħor fejn meta inti jkollok l-eruq ta' xi siġra illi ikun in-naħa ta' fuq mal-wiċċ tal-ħamrija u ġieli jagħti bawla illi dawn jikbru u jsiru siġar. Dak il-każ għax is-siġar jiffurmaw mill-eruq ma ngħidulhomx ikadabuki. Ikadabuki is-siġar iridu joħorġu minn sok prinċipali. Jekk is-siġar joħorġu mill-eruq bħala bawla, dik ngħidula net surra nari. Mbagħad orrajt biżmien l-erq kif jinkixef jibda jiġi jiħrax
u jkollu anka ċertu karatteristiċi bħal siġar li jkunu jkibru minnu. Hawnhekk ħajkolli xi ftit mill-ktieb Bonsai Techniques ta' John Joshua Naka. Mela, normalment naraw żewġ tipi ta' ċatri, dik li t-sokk ikun dritt u ieħor ħanaraw eżempji fejn it-sokk ikun imserreb xi ftit. Ġifieri għandek l-straight id-dritt u s-sinuous, ġifieri dak li jserreb. Importanti li meta aħna noħolqu dawn l-istil il-branches nitrejnjawhom jekk inti għandek straight kemm jista' jkun nitrejnjawhom fl-istess ritmu. Mhux bil-fors, ġifieri jekk għax isfel huwa straight dawn nagħmluhom straight. Ġifieri ħa naraw eżempji fejn il-bażi huwa dritt imma mbagħad l-oħrajn jistgħu jkunu slanting. Imma l-importanti illi naraw illi it-tema ta' kull siġra bħal anka fil-foresta meta nagħmlu foresta, xwara kollox din kważi tiġi sa foresta jew grupp. It-tema, ir-ritmu ta' kull siġra ikun l-istess. Mela hawnhekk qed naraw ir-raft, l-straight raft, hawnhekk qed naraw bonsai iffurmata, għandek it-trunk li kien trunk dritt, u mbagħad għandek il-branches illi jiffurmaw is-siġar. Hawnhekk qed naraw l-istil ieħor tar-raft li huwa is-sinus raft, qed taraw għandek it-trunk li waqa' u ġie jaħbad mal-art huwa imserreb u minnu joħorġu mbagħad il-branches u mill-branches mill-friaj jiffurmaw is-siġar. Ġifieri huma informal upright u kollha it-tema tagħhom tas-siġar huma kollha informal upright. Ikun hemm ftit minnhom għalkemm informal upright jiġu slanting xi ftit, imma dawk affarijiet oħra li jmorru mal-istil. Hawnhekk qed naraw bonsai f'dan l-istil sinus raft. Issa bħala pot, normalment il-pots li jintużaw għal ċatra huma kollha baxxi. Ġifieri normalment ġieli naraw pots ovali u iħobbu wkoll pots rettangolari, speċjalment għall-hawthorns jużawhom ħafna daw il-rectangular pots. U mbagħad hemm min jippreferi pot li tkun forma ta' slab biex jagħti effett aktar naturali. Hawnhekk issa ħanagħmlu żewġ eżempji ta' kif għamil żewġ rafts jiena minn Chinese elm. Din kienet siġra li kien kabbara Pawlu minn cutting u kien tajjeli. U mill-ewwel indunajt kif kellha ħafna branches fuq naħa waħda. U qed mela din issa qed tgħidli għamilni ċatra, għamilni fl-istil tar-raft. U billi kienet twila ħafna ma stajtx inħallija, u tajt biċċa minnha. U għalkemm din tajt biċċa minnha ħataraw illi naħseb ħarġet l-isbaħ waħda. U fil-waqt li din kellha l-eruq ġa ffurmati, din riedet taħdem bl-enerġija li kellha storjata ġo fiha biex tagħmel l-eruq. Narawhom aktar tard. Mela meta studjajta bdejt nara li ma frijaj ħanżomm, mela dawk il-frijaj li ħajjiġu direttament taħt dawk ridu jitneħħu bil-fors. U anka xi frijaj illi kienu ħdejn xulxin jew jiena fid-disin f'moħħi ma rajthomx tajbin, eliminajthom mal-ewwel. Hawnhekk qed naraw ġifieri stadju ftit wara fejn jiena neħħejt dawk il-branches li ma kellix bżonn. Hawnhekk għandna close-up. U hawnhekk ġifieri qiegħda fl-angolu illi jiena bdejt nassumi li ħanagħmilha. Issa mbagħad biex nagħmlu ċ-ċatra nagħmlu dawk li ngħidulhom twieqi, ġifieri il-bark windows. U dan huma xejn li finti minn naħa t'isfel tar-raft tat-zokk tneħħi il-qoxra
Tajjeb, ħalli mbagħad minn hemmhekk inti tesponi l-kambjum u mill-kambjum joħorġu l-eruq. Ukoll dabbartom anzi żbajthom hawnhekk għax jiena routing powder inħobb inxarbu ftit biex ma joħroġ forma ta' trab għax huwa karsinoġeniku, jiġifieri jekk tinħejjaħ jew tiħħendiljaħ jista' jikkaġuna kanser, allura l-aħjar noqogħdu attenti nagħmluhu ftit ilma niġi forma ta' paste u nużaw pinsell biex nisbaw dawn it-twieqi. Hawnhekk għalkemm ma ġiex iffukat qed naraw bil-pinsell qed nisbuh it-twieqi. Hawnhekk għandek kull tieqa il-bark windows ġa bil-routing powder ma kullum kien u allura s-siġra kienet lesta biex titpoġġa fil-każ tiegħi kont għamilta ġol-ħamrija ġol-front garden. Imma wieħed jista' juża tray kbir li jieħu s-siġra kollha. Ġifieri qed taraw mela in-naħa t'isfel fejn għandek dawk il-windows li għamilna li minnhom ħajħroġ l-eruq qegħdin l-isfel u ħallejna sintendi l-eruq oriġinali tas-siġra. Dak ħajjejna biex isostniha sakemm hi tagħmel l-eruq tagħha. Qed naraw close-up minn angolu ieħor dan l-istess. U mbagħad nattu kollox, importanti li nattu kollox. Jiġifieri anke t-sokk irid jitatta ħalli l-eruq jiffurmaw aktar aħjar. U mbagħad tisqija waħda sewwa u tħalliha tikber ħalli jixxienu. Għax waħda mir-raġunijiet li jiena tfajta ġol-art kienet biex l-ewwel tagħmel l-eruq u t-tieni biex inħalliha ftit snin hemmhekk u tħaxxen it-skuk. Hawnhekk xi 5 snin wara illi mbagħad bil-mod il-mod bdejt inneħħi l-ħamrija biex it-sokk jibda jiħrax xi ftit ukoll u għax inti importanti meta titfaħħa u tagħmilha bonsai dak it-sokk irid jidher għax inkella l-istil ma tkunx taf jekk huwiex ċatra, allura huwa feature li jrid jidher fil-bonsai u naraw illi ħxienu xi ftit. Għandna close-up. Għal-bidu tħalli ħafna aktar milli għandek bżonn skuk. Hawnhekk għandna diagram minn ta' John Naka illi meta s-siġra tibda tagħmel l-eruq inti taqtaħħa. Tista' tagħmel dil-option imma tista' bħalma ħanaraw illi għandi rafts illi qed nagħmilhom fejn żammejtu l-eruq. Għax wara kollox jekk aħna rridu nagħmlu dak li naraw fis-selvaġġ, ċertu siġar kif rajna iżommu ftit mill-eruq, allura għaliex le. Nagħmlu l-istess fil-bonsai. Mela hawnhekk saħabna Pawlu mikallef qed jaqta' iċ-ċatra mimma l-eruq l-oriġinali tagħha. Mbagħad beda jħaffer kanal madwara biex nibdew insibu l-eruq u kemm jista' jkun inżommu kwantità kbira ta' eruq li ffurmat iċ-ċatra. Bil-mod il-mod bidejh idur maċ-ċatra jiċċaqlaqa bil-mod sakemm imbagħad inqalat u kif qed taraw f'5 snin iffurmat eruq tajbin tajjeb li jistgħu jsostnu għas-siġra. Imma xejn ma nħela għax il-biċċa tal-eruq li kienet għadha ħajja f'dan il-każ ma kienx tmermer, dik ukoll użajniha, lajniha u ħriġna bonsai ukoll minnha tal-elm. Ġifieri kompla jaqtala għax tikber, għax il-elm anke jekk tħalli eruq wara li għamilna dil-biċċa xogħol, jiġifieri u għażaqt l-għalqa il-front garden
imtela kollu bil-biċċiet lawnu lem tal-elms illi matul iż-żmien kabbart ftejt u anka tajt. Ġifieri bl-eruq daw jieħdu wkoll. Mbagħad tlajna fis-serra u Pawlu beda jaħdem u jagħmel naqra żbir tal-tskuk tajjeb li s-saħxinu xi ftejt u anka tal-eruq biex inqedwa ġo training pot issa. Hawnhekk qed narawh qed jiżbor it-tarf tagħha u jagħmilha wkoll il-paste biex ma jitlux infezzjonijiet. Għamilna t-taħlita, dak iż-żmien konna nħobbu nużaw ir-ramel fejn qed qiegħda f'posta jirranġala l-eruq u mbagħad biex ma toqgħodx tiċċaqlaq għamilna l-ventijiet. Hawnhekk kompla jiżbor biex ma jħallix dik il-geġwiġija ħalli nibdew nittrenjaw it-skuk biex jiffurmaw il-frijaj u mbagħad iżraġen ħalli jkollok ramifikazzjoni sabiħa. Hawnhekk jiġifieri neħħejna it-skuk li ma kenniex bżonn u l-frijaj li kienu daħli ġaxu xejn. Mbagħad dik is-sena kienet għamlet jiġifieri il-branches bdew jisparaw u bdew ġejjin iddixxiplinati u matul is-snin wieħed ikollu bżonn illi jagħmel dak li ngħidulu żbir direzzjonali, jiġifieri skont fejn trid inti tkabbar u anke tagħmel il-wiring ukoll. U mbagħad wara żmien xi snin ġo training pot kont għamilt slab ngħidula bil-hypertufa, issa noqogħdu nidħlu kif nagħmluha. Għamiltilha l-wiring, għamilnila it-taħlita hawnhekk bdejna nużaw issa l-akadama u anke l-expanded clay. U hawnhekk is-siġra wara li ffurmat xi ftit ta' frijaj u ftit żraġen u ramifications fit-training pot. Lajnija minn ġo posta, farfarnija għax dawn l-elms tista' ġġibhom ber-rooted. Is-sistema tal-eruq araw kemm improvjat, kemm kibret minn meta inqalat minn ġo l-art. U ippostjajta fuq l-slab. S'intendi għalhekk kellha dawk il-wires irbatnija biex ma tiċċaqlaqx sakemm l-eruq jibdew jifirxu u jimlew it-taħlita kollha. U kif għedtilkom meta tkun tibda tagħmel it-training l-aħjar li tħallu frijaj aktar milli jkollok bżonn. Għax pereżempju din kienet 7 kellha 7 siġriet imma 3 siġriet mietu. Ġifieri 3 siġriet din kienu vera kbar dawn it-tnejn. Illum il-ġurnata biddiltilha l-slab użajt pot li kont xtrajt snin ilu qatt mu użajta u ġifieri beħsibni li nkompli nittrenja u niddedika aktar ħin ħalli niddixxiplina s-siġar u jkunu ferm aktar attrajenti. Issa qiegħda 1, 2, 3, 4 imma braxtu naqra il-trunk u hawnhekk tengod ġifieri tiela waħda. Ġifieri ħaniġu nerġgħu fart. Hawnhekk qed naraw min-naħa ta' fuq. U dan kien fi frar ta' dis-sena. Issa it-tieni raft tiegħi li għamilna l-istess proċedura bħalma minna fl-ewwel waħda, ġifieri ma din ma kellix eruq. Imma xorta ġifieri għamilnilhom dawk il-bark windows għadda snija u bis-snin wasalna bil-mod u ngħid għalija ġifieri kienet waslet fi stadju tajjeb illi nesebija.
kont għamiltela pot ukoll, ħdimta jiena wkoll din. U ġifieri din ħadilna litrat Sakribna Martin. U ġifieri meta inti mbagħad tkun ħdejja tidher għax fl-itrat ieħor taħsibha li hija żgħira, ma meta tkun ħdejja taraw ġifieri minn dik il-cutting żgħira kemm ħxienet u kemm kibret. U gbura ħafna biha ġifieri din għax mix xejn minn biċċa cutting inħolqod din ir-raft. Hawnhekk għandna xi ritratti illi ngħid għalija ir-rafts inħobb narhom fil-winter silhouette, ġifieri fejn inti is-siġra tkun imneżża mill-weraq. Dak il-fażi toġobni immens. U mbagħad għandha fażi oħra meta taqbad tarmi. Meta taqbad tarmi ċ-Chinese elm vera sabiħa wkoll għax ikollok il-winter silhouette imma qed tagħti hints illi ġejja r-rebbieħa. U dik hija sensazzjoni sabiħa għal min għandu l-elms u għal min għandu id-deciduous trees, ġifieri siġar illi jinżaw il-weraq fix-xitwa. Bil-mod il-mod qed tikber ir-ramification u dik tagħmilha sabiħa. Hawnhekk qed miġjub l-tratt qiegħed ftit imġenneb. Għaliex? Biex nuri illi s-siġar ma humiex f'linja dritta, filwaqt li hawnhekk taħseb li huma f'linja dritta, hawnhekk tinduna li hemm naqra debt. Ma tistax tagħmel xi debt kbir f'pod żgħira tal-bonsai, imma dik il-ftit li tagħmel huwa importanti ħafna. Ġifieri kif ħajdilna ġonnaka li toħloq dak il-perspettiva f'kolinkwa stil tal-bonsai huwa importanti. U ma jonqos li anke f'dan l-istil illi nagħmlu dik il-perspettiva. Hawnhekk dak li kont qed naċċenna ġab dit tarmi, ġifieri dan huwa ritratt riċenti ta' dis-sena. Tarmi minn kullum kien. Kont ħadd pjaċir fis-sena meta bdiet il-COVID illi kienet għamlet xitwa kiesħa u rajt l-ewwel darba l-autumn colors, ġifieri l-kuluri tal-ħarifa fuq l-hemm u vera kienu sbieħ. Għal min irid għandi video tagħha din u nagħti link ukoll fil-lecture il-qudiem. Ġifieri kien vera sabiħ. Issa hawnhekk ukoll dan ritratt qed impoġġih biex naraw illi meta inti tqiegħda wkoll ir-raft ma tagħmilx parallel kemm jista' jkun ma' quddiem tal-pot, imma tagħmlu f'diagonal. Dak ukoll jgħin biex tagħti l-perspettiva. Ġifieri barra l-siġar ikunu mhux f'linja dritta. U anke kif tqiegħda dawk jagħtu perspettiva, kif ħanaraw ukoll affarijiet oħra illi jagħtu perspettiva wkoll. Hekk qed narawha, ġifieri bil-mod il-mod wieħed anke jibda jikxef, ġifieri mhux tħalli jitsokk biss jidher, tibda tikxef anke l-eruq għax dik hija trittati l-istorja is-siġra. Għax ir-raft għandha storja. Hawnhekk wara fis-sena 2019 kont għamiltilha total defoliation u anke iċ-Chinese elm ġieli għax ikunu naqa' protetti ġieli ma jwaqqgħux il-weraq. Allura għall-aħħar ta' Jannar qabel ma tispara għax kważi naħseb tibda mid-deciduous taqbad tarmi u l-lews tibda tarmi, allura kont għamiltilha total defoliation. Ftit gwidi żgħar sentawlu minn ġonnaka. Tajjeb, hawnhekk qed itina eżempju ta' ċatra imserpa u nnutaw illi ħoloq żewġ gruppi. L-istess qisek qed tagħmel foresta. Fin-nofs ħalaq spazju biex għajnejk jimirħu hemm ġew u nnutaw ġifieri fiż-żewġ gruppi l-ewwel siġra li tidher quddiem hija l-aktar siġra twila. U jekk jista' jkun l-aktar waħda ħoxna, ma mhix dejjem inti trid taħdem dak li ssib. Imma iż-żgħar qegħdin aktar fuq wara il-bogħod bħalli kieku qegħdin il-bogħod. U dik ħatejn fil-perspettiva, ġifieri fil-font ġo daqshekk ċokon.
Araw ukoll il-pot hija rettangolari u baxxa ħafna. L-istess hawnhekk għandek qisu 3 gruppi biċ-Ċiniż għandek mhux noqogħdu nidħlu fuqhom, imma għandek waħda hija l-close-up l-ewwel wieħed, l-oħra hija tan-nofs u l-oħrajn il-grupp li huwa distanti. U kif qed naraw dejjem qed jiċkienu kemm fit-tul u kemm fil-ħxuna. Jiġifieri b'dawn l-affarijiet jinħoloq ukoll id-debt il-perspettiva u nnutaw ukoll illi it-tema tat-zokk tal-istil, ir-ritmu huwa l-istess f'kull siġra. Ħafna drabi wkoll fid-direzzjoni din id-direzzjoni tagħha d-dinamiżmu tagħha mix-xellu kallemi ġieli jħallu spazju biex il-ħarsa tal-għajn tmur l-ewwel f'dan il-grupp u mbagħad tiġri hawnhekk anke dan il-vojt jgħin biex tieħu l-ħarsa tal-għajn sejra lem. Dan għandi lecture kważi lest fuq id-dinamiżmu tas-siġar bonsai. Hawnhekk għandna xi eżempji oħra minn dan il-ktieb ngħidlu l-bibja jien tal-bonsai ma fihx ħafna kliem imma fih 4 stampi li jekk toqgħod tistudjhom u l-ftit kliem li jgħidlek titgħallem ħafna. Ġifieri hawnhekk għandek l-istess raft, għandek qisha forma ta' foresta tant kemm għandek siġar li kważi qesem mal-fejn toqgħod tgħoddhom. Ħafna drabi jgħidulek kif taqbes il-11 waħda jekk tkun even jew le lajn missa tagħti każ. U hawnhekk huwa eżempju ta' dan li qed ngħidu. Imma nnutaw illi tan-nofs hija l-aktar waħda kbira u l-qudiem. U mbagħad dejjem jinżlu bil-mod il-mod u jiċkienu kemm fit-tul u kemm fil-ħxuna, dak li ngħidulu il-Gert height ratio. U hawnhekk l-istess, ġifieri iżomm l-istess tema tajjeb u s-siġra żgħira fuq wara nett biex tagħti il-perspettiva. L-istess ir-ritmu ta' kull siġra jirrefletti lil xulxin. U hawnhekk l-istess, hawnhekk żamm il-formal upright. Kollha dritti, hawnhekk informal upright. John Naka kien iħobb imur fin-natura u jara siġar u f'moħħu ipenġihom u mbagħad imur id-dar u jpenġihom tassew fuq il-karti kif kieku dik is-siġra u jagħmilha bonsai. Hawnhekk ġifieri qed taraw kif għamel raft tajjeb bid-deadwood li jirriflettida u dik il-faxxina għamilha siġra u din ukoll għamilha siġra oħra. Ferm sabiħa, ferm sabiħa. Hemm xi membri wkoll qed jagħmlu xi rafts, din hija raft tal-fikus, il-metodu kien totalment differenti, kelli branch fuq siġra kbira tal-fikus u bl-età ma stajtx inkompli dak il-kobor, alla bdejt naqta' mill-branches biex inċekkinhom u flok għamilthom armejthom għad-ħanaddashom. Għamiltilhom il-windows xorta u għattejt it-sok kollu. U ġifieri barra li għamlet l-eruq minn hawnhekk, għamlet anka ma minn fejn għamiltilhom dawk it-twieqi. U nnutaw ġifieri ħarġu qed ħarġin siġar mill-ġnub ukoll dawk importanti li ġieli nħalluhom biex nagħtu il-perspettiva. Hawnhekk qed naraw huwa straight trunk, jaqama tal-straight trunk, hawnhekk ġifieri għadha bil-faxxina imma meta tibda tarmi u tissaħħaħ nagħmilha total defoliation u it-skuk nibda kif taqbad tajt, tiddixxiplinhom imma għadha lura. U din għandi oħra l-istess bl-istess mod fikus retuża oħra qed difforma bħala raft. Saħabna Joseph Kakija wkoll bat li xi ritratti ta' rummiena illi kif qed naraw qiegħda ma' siġra u għandek fera illi ħajraqqadha u jagħmilha forma ta' raft.
barxilla għamilla il-bark windows u mbagħad imlija kollha bit-terriċċju sinteddi għamilla tray batattija biex iżżomm dejjem l-umdità u llum il-ġurnata ġifieri għax wara li rabbit l-eruq qataħħa minn massiġrawhom u bil-mod il-mod qed tipprova jikabbarha bħala rafta. Kemm qed nara hawnhekk qed nara xi 3 jew 4 siġar tilajn. Mela nixtieq illi min jara dan il-lecture jiġi ispirat biex jagħmel bonsai f'dan l-istil ta' ċatra għax ma tantx naraw fil-exhibitions, mhux daqs l-oħrajn. U ngħid għalija dan ir-raft l-istil raft joġobna ħafna għax jagħti impressjoni ta' xjuħija u anke jgħid storja. Jgħid l-istorja ta' kif siġra ġiet imwaqqa mill-elementi u minkejja kollox baqgħet tgħix, ġifieri naraw ir-reżiljenza fiha wkoll. U hawnhekk ġifieri din ġifieri nispiċċa biha għandek vera zokk majestu sabiħ illi jgħid ħafna għax dan biex tħaffer hekk, ġifieri għadda żmien ħafna minn fuqu, araw illi minkejja li fuq ġewwa kollox kważi oxra biss għandha din. Għax il-bqija ġewwa kollox tmermer. Xorta għadha b'saħħitha u ħajja qed tarmi.